Diversi kumpaniji qed juru interess li jimpjegaw magħhom ħaddiema ta' Delaru li jistgħu jispiċċaw mingħajr impjieg fid-dawl li l-kumpaniji se tbiddel l-operat tagħha f'pajjiżna. Dan ġie rapportat fil-Gazzetta It-Torċa li ppubblikat intervista ma' David Darmanin, segretarju tat-Taqsima Teknoloġija, Elettronika u Komunikazzjoni tal-General Workers Union. Darmanin qal li diġà hemm kumpaniji li jagħmlu kuntatt mal-General Workers Union li hija rappreżentanza ewlenija tal-istess ħaddiema tad-Delaru. Dan mill-mument li kien imħabbar li din il-kumpanija ser tnaqqas il-ħaddiema peress li f'pajjiżna se tagħmel ċentru ta' eċċellenza aktar speċjalizzat minflok tistampa l-flus. B'investiment ta' 20 miljun euro se ġġib f'Malta l-faċilitajiet li għandha fir-Renju Unit. Fost il-kumpaniji li għamlu kuntatt mal-General Workers Union kien hemm waħda partikolari li talbet 60 ħaddiem f'daqqa u oħra li ridet 15 ruħ. Dan fost oħrajn li jagħmlu talbiet simili. Darmanin qal li dawn it-talbiet huma riflessjoni ta' settur tal-manifattura li ġaqbad ritmu tajjeb. Intant bħalissa dejjem negozjati bejn il-General Workers Union u d-Delaru fuq pakketti ta' skemi tar-tirar volontarju dan skont ix-xewqa tal-ħaddiema. L-istess union daħlet f'diskussjonijiet mal-kumpanija fuq kumpens ta' tnaqqis tal-ħaddiema.